Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg baqa' ma ddispjaċieħx għad-diskors li kellu fil-Parlament deskritt minn ħafna bħala xokkanti u insensittiv fil-konfront ta' Andrea Prudente. Dan derċar waqt li Bernard Gregg mill-ġdid reġa' ġie mistoqsi dwar din il-kwistjoni minn ġurnalista Times of Malta li l-editur tagħha ċanfar bil-kbir lil Bernard Gregg u qallu li għandu jiskuża ruħu. Madankollu Bernard Gregg baqa' juri kif ma ddispjaċieħ xejn. Il-kummenti tiegħek kienu f'posthom imma. Jiena tkellimt dwar il-kwistjonijiet illi kienu u għadhom issues dal-pajjiż li huwa l-abort, tkellimt ukoll dwar il-każ ta' Prudente, tkellimt ukoll dwar fatti. Din mhux l-ewwel darba li Bernard Gregg irrifjuta li japoloġizza d-diskors tiegħu fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar l-emenda fil-Kodiċi Kriminali li tipproteġi l-professjonisti u l-mara waqt itqala f'każijiet ta' komplikazzjonijiet mediċi li jpoġġula saħħitha f'periklu gravi. Ma' One News Bernard Gregg saħansitra qal li dawrulu kliemu. Ħadd apoloġizza diskors li għamilt ħafna qalu l stajt weġġajt ħafna nisa. Naħseb illi meta wieħed jitkellem dwar affarijiet sex sensittivi, irid joqgħod xejn attent ukoll kif jabbuża minn anka l-mod ta' kif jipprova jdawwar anka minn naħa tagħkom. Qed indawruha, gbur jiġifieri b'dak. Jiena nibqa' naħdem u nistinka li xujja l-abort. Madankollu, fil-waqt li Bernard Gregg qal li qed idawrulu kliemu, ta' opinjoni oħra kienu diversi edituri, ġurnalisti, professjonisti, akademiċi u waqdiet differenti. Fost oħrajn, il-Moviment Graffiti talab reżenja ta' Bernard Gregg fil-waqt li l-Gazzetta Malta Today qalet li l-kap nazzjonalista huwa unfit for purpose. Dan wara li Gregg fil-Parlament ipprova jiżżuffjetta b'kunjon persuna f'emerġenza medika u joħloq dubju fuq is-sitwazzjoni tagħha. Mara Amerikana li kienet ilha ivvjaġġat iktar minn 20 siegħa ajruplan biex tiġi Malta għal-tinna għal-Baby Moon. Jiena dal-Baby Moon ma kont qatt smajt bih. Taret iktar minn 20 siegħa u ridet tagħmel abort. U għax minflok abort it-tobba u n-nurses tagħna għax prudenti. Din l-insensittività fid-diskors ta' Bernard Gregg kienet fuq l-istess frekwenza ta' dak li kiteb l-ex deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi. Fuq Facebook, Azzopardi allega li Prudente ġibet apposta f'pajjiżna biex fi kliemu titqajjem kontroversja. Allegazzjoni li Azzopardi laqqat libel fuqha. Intant din l-insensittività mill-kap nazzjonalista inqabdet ukoll mis-sit internazzjonali tal-aħbarijiet Vice News.